Ġurnata oħra markata minn traċedja fit-toroq tagħna. Dan kif raġel ta' 63 sena residenti n-Naxxar tilef ħajtu f'inċident sfortunat li seħħ fil-Park il-Furjana. Kien għal-ħabta ta' satin 5 wara nofsinhar intalbet assistenza wara li l-pulizija kienu informati li persuna tinsab feruta wara li ntlaqtet minn karozza tal-linja. Il-pulizija marru minnu fih fil-post u misħarriġ preliminari riżulta li xarabank tal-għamla Mercedes għal xi raġuni mxiet beħda. Il-konsegwenza li r-raġel nqabad bejn is-swar u l-ġemp tal-istess xarabank. Net News huwa infurmat li r-raġel huwa xufier tal-karozza tal-linja u kien jgħallem is-sewqan. Fil-post wasal minnu fih tim mediku mill-isptar Materdi u permezz ta' ambulanza ir-raġel ittieħed immedjatament lejn l-isptar Materdi. Sfortunatament ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Il-Maġistrat Joe Mifsud kien informat b'dan l-inċident u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija flimkien mal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol brabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin kif part mill-Park and Ride ġiet temporanjament magħluqa. Intant il-kumpanija Malta Public Transport esprimiet sens ta' luttu fuq il-profil tagħha tal-midja soċjali.